Glenn, ħanġa naqbad miegħu uża l-kelma naħseb the right word, l-istruttura. Aħna l-erba naħseb li għandna nkomin li żamna nibqgħu nagħmlu training nieħdu gost huwa li hija ħarġa. Aħna l-ħamsa, wieħed lem. Ħanispiċċa l-argument sura soperdi. Ġeneralizzaw issa ġieri. Illi aħna niltaqgħu man-nies qabel u wara. Ġifieri għalina hija ħaġa li apparti li ssir tafhom, apparti li għandhom hobbies bħal tiegħek, għandhom goals bħal tiegħek, mela dik il-ħaġa tgħinek biex tibqa' tmur aktar. Fil-fatt għalhekk il-maġġoranza daw it-tip ta' studios, memberships jaħdmu ħafna iktar minn normalment xi ġim ta' bniedem waħdu, għax inti għandek di social aspect. Taqa' man-nies. Jiena kemm nilab five-a-side, il-five-a-side mhux qed nilab bil-ballun u qed nixxu ġola sta vojta, qed nilab ma' ħames minn nies oħra kontra ħams oħra. Jiġifieri di social aspect illum hawn fejn tista' toħroġ b'modi differenti. Għal ħafna minna hija kważi ħarġa ta' kuljum li tmur tagħmel xi ħaġa. Jiena il-ġim insibu boring jiena. Ħafna bħalek. U hija xi ħaġa ovvjament komuni wkoll li inti jsek tissib dik xi ħaġa. X'issib boring Andrea pereżempju? Dik il-fatt li jgħat isek ma magna jgħat ħares lej ħajt jew jonkella forsi liktar lej television. Hemmhekk. Imma ħanejlek xi. U kulħadd u terġa' kulħadd ħares lejk u kulħadd ukoll jista' jkun li bla